Waqt li fl-1964 Malta kisbet l-indipendenza tagħha mill-ħakma Brittanika, ħafna oqsma ta' importanza nazzjonali baqgħu xorta kontrollati mill-barrani snin wara. Fost dawn kien hemm ix-xandir nazzjonali bir-radju u t-televiżjoni tiegħu li dak iż-żmien kien monopolju tal-kumpanija Ingliża Rediffusion. F'l-elezzjoni tal-1971 il-gvern immexxi mill-Periddu minn Kumintov għamilha ċara mill-bidu li l-politika tiegħu kienet li x-xandir jiġi trasferit lis-settur pubbliku. In-negozjati bejn il-gvern u Rediffusion bdew fl-aħħar tal-1973 iżda sa sena wara waqfu minħabba nuqqas ta' ftehim bejn il-General Workers Union li kienet tirrappreżenta lil ħaddiema u l-kumpanija Ingliża dwar il-benefiċċji f'każ li ttemm l-operat tagħha f'Malta. Is-sitwazzjoni waslet għal tensjoni kbira industrijali u fl-14 ta' frar tal-1975 l-Union ordnat sit-in strike fil-bini tar-Rediffusion li kellu jibdel id-destin tax-xandir lokali darba l dejjem. Din il-ġrajja waslet biex għal ftit jiem ir-radju u t-televiżjoni f'pajjiżna waqfu kompletament. 5 jiem wara x-xandir reġa' beda waqt il-ħaddiema kienu għadhom fuq strike. Wieħed minn dawk li kienu hemm fl-strike bħala impjegat huwa Albert Marshall, iltqajna miegħu fejn irrakkontalna l-perspettiva tiegħu ta' din il-ġrajja storika lokali. Għalaqna l-bibien, ovvjament kien hemm preparazzjoni għal dakinhar li kellu jiġi imxandar li l-ħaddiema se timexxu l-istazzjon. Ippreparajna dik li ngħidula test car ġdida ħalli dakinhar tal-strike tas-sit-in intellaw il-test car ġdida. Jiġifieri konna qed ngħidu li minn dak il-jum il-qudiem il-ħaddiema bdew x'għandru huma. 10 jiem wara l-bidu tal-istrajk, il-Gvern Laburista kien ressaq abbozz ta' liġi favur il-ħaddiema tar-Rediffusion u Malta Television waqt li ġie fformat kunsill ta' emerġenza magħmul minn ħaddiema taż-żewġ kumpaniji. F'April ta' dik is-sena l-ex Rediffusion, Malta Television u Radio Malta jingħaqdu taħt isem ġdid Xandir Malta li beda jitmexxa minn korporazzjoni pubblika ġdida Tele Malta li wkoll ħadet f'idejha d-Dipartiment tat-Telefon u s-Servizz tal-Cable and Wireless biex il-komunikazzjoni kollha f'Malta ġiet taħt il-kontroll tal-Maltin. Fil-proċess kollu dak iż-żmien kien ċentrali s-sem ta' Dr. Carmenu Mifsud Bonnici, dak iż-żmien konsulent legali tal-General Workers Union. Il-ġrajja tqanqal il-memorja li anke wara l-indipendenza, s-sakrifiċċji u l-ġlidiet biex il-poplu Malti jieħu rajh f'idejh kienu għadhom mhux kompluti. Il-mument tal-ġlieda kuraġġuża biex ix-xandir isir tal-Maltin 51 sena ilu kienu wkoll strumentali biex il-Gvern Laburista eventwalment jasal għal mira tal-ħelsien sħiħ 4 snin wara l-1979.